L-impjant tal-gass fil-Ajjenza tħaddem għal madwar 45 sena u żgur li ma kienx l-isbaħ veduta li seta' jkollhom ir-residenti taż-żona. Il-kap eżekuttiv ta' Gasco Energy, Paula Ġuż Delikata, fisser kif dan spazju bejn il-bini u bejn l-impjant minnu nnifsu. Il-fatt li l-bini qiegħed biswiet eżatt bħalma tajjeb inti dika dejjem kien hemm riskju li jista' jkun hemm xi leakage ta' gass li jista' forsi seta' wasal ġod-djar tan-nies u joħloqlok il-periklu. il-kumpanija Gasco Energy llum tħaddem faċilità ta' ħażna ta' gass f'post ieħor u għalhekk setet iżżarma kompletament l-impjant fil-Ajjenza. Aħna konna minna weda li hawnhekk se nżarmaw u nneħħu l-impjant minn hawnhekk sa qabel is-sajf ta' din is-sena u kif fil-fatt għamilna. Issa s-sajt fuqha m'hemmx iżjed la tankijiet, la pajpijiet u laqqas pompi li għandhom x'jaqsmu mal-gass u allura s-sajt hija 100% safe. Dan ġab miegħu it-twaqqif tal-operat fl-impjant tal-Ajjenza fejn kollox beda bit-tneħħija tal-gass. Il-proċess li kellna biex inneħħu l-gass minn ġod tankijiet li kif għatlek diġà kien maqbul mal-awtoritajiet kollha, kien li aħna nieħduh lura ġol road tankers tagħna. U fil-fatt ma kellniex għalfejn noħorġu l-ebda gass barra. Fl-aħħar ġimgħat intemm proċess li involva tqattih u tneħħija tat-tankijiet, pajpijiet u makkinarju ieħor. Ġuż Delikata żied kif it-tneħħija tat-tankijiet tal-gass fil-Ajjenza ifisser titjib fiż-żona residenzjali u żieda pożittiva fil-prezz tal-proprjetà.